Il-parroċċa tal-Pjetà l-unika f'Malta dedikata lil ġrajja ta' aktar minn 100 sena ilu meta l-Madonna deret lil tliet titfal rajja f'Fatima l-Portugal. Il-ħadd li ġej se jkun jum speċjali għal parroċċjani f'tal-Pjetà li se jkunu xhieda għal avveniment storiku meta l-istatwa tal-Madonna ta' Fatima se tiġi nkurunata u l-Knisja parrokjali se tingħata titlu ta' Santwarju Parrokjali tas-Sultana tar-Rużarju ta' Fatima. Patri Reno Muscat mill-Komunità Dominikana f'tal-Pjetà għalli d-devozzjoni lejn din l-istatwa tal-Madonna li tissejjaħ ukoll mirakoluża tmur lura snin. Il-Madonna de per se hija maħbuba u minn ħafna u hemm ċertu devozzjoni li nistgħu ngħidu minn kulħadd. Il-qima lejn il-Madonna ta' Fatima forsi għaliex għax deret tliet titfal żgħar iktar tiġbidna lejha. U hija wkoll is-Sultana tar-Rużarju qalet istess jiena s-Sultana tar-Rużarju ta' Fatima. Rużarju huwa talba għal qalbna wkoll għalhekk tiġbed iktar nies leha. Staqsejna lil Patri Reno x'inhi t-tifsira tal-ġrajja ta' nhar il-Ħadd. L-inkurazzjoni kif nafu anke mill-istorja lej persuni li għandhom poter jew qima ħafna drabi fl-istorja kienu jkunu koronati. Fil-qasam reliġjuż ukoll aħna lill-Madonna sejrin ninkurunawha bħala sens ta' qima, devozzjoni u poter fuqna xi omna u omalla. Nhar il-Ħadd fil-Quddisa tas-6:9 li l-istatwa titolari sejra tkun inkurunata mill-Arċisqof ta' Malta, Monsignor Charles Xikluna, u mbagħad fit-13 ta' Mejju li huwa jum l-ewwel dera ta' Fatima isir pellegrinaġġ bl-istatwa mhux normali li din l-istatwa toħroġ proċessjonalment imma din is-sena se toħroġ u mbagħad l-għeluq ta' dawn il-festi kollha jkun fit-18 is-sibt 18 ta' Mejju bl-oratorju is-Sultana ta' Raħal il-Ħniena. Għalkemm maż-żmien din il-Knisja ħadet b'mod naturali l-isem ta' Santwarju minħabba d-devozzjoni Marjana li żviluppat, il-ħadd li ġej se tingħata dan it-titlu b'mod uffiċjali. Bitħejji għal dan l-avveniment fl-aħħar jiem il-parroċċa tal-Pjetà għexet diversi momenti speċjali fosthom meta f'nofs April ittieħdet fil-parroċċa ta' Marija Bambina l-Mellieħa u wara akkumpanjata mill-muturi twasset fil-Bażilika ta' Sitna Marija ta' Porto Salvo u San Domingo fil-Belt. Is-sibt li għadda sar pellegrinaġġ nazzjonali bl-istatwa tal-Madonna ta' Fatima mit-toroq tal-Belt lura lejn dara, il-Knisja Parrokjali tal-Pjetà.